mal-10,000 lira sterlina fi flus kontanti ekwivalenti għal madwar 11,700 euro insterqu waqt hold-up maħdum mod professjonali. Il-hold-up seħħ f'dawret il-Qawra li hija triq prinċipali u fid-dawl tax-Xemx. Kienu għal-ħabta ta' 9:30 tal-ġimgħa filgħodu x'kien ir-raġel ta' 54 sena minn Birżebbuġa kien għadu kemm sarraf il-flus minn euro għal sterlini minn ħanut tax-xorb li hemm fil-Qawra stess. Mali rikeb fil-karozza tiegħu u kien sejr lejn id-dar hekk kif wasal fil-post fejn hemm id-dislivel ta' triq u fl-iktar parti dejqa qudiemu wafqet ħesrem karozza bajda tal-għamla Toyota Vitz. F'salt minnhom minn din il-karozza ħarġu żewġ tirġiel b'wiċċhom magħmad b'maskli tal-karnival u armati b'pistoli. Waqt li wieħed mill-ħallelin mar fuq in-naħa tal-passiġġier u ħataf il-basket li fih kien hemm l-10,000 sterlina, il-ħallel ieħor żamm lill-vittma u beda jgħeddu bl-arma tan-nar. Kien hawn li wieħed mill-ħallelin ħataf iċ-ċavetta tal-karozza u ramija sabiex il-vittma ma jkunx jista' jsegwihom. Minn hemm iż-żewġ ħallelin rikbu fil-karozza u ħarbu biha lejn il-Knisja tal-Qawra fejn daħlu falqa li tintuża bħala parkeġġ fi triq Annetto Karwana u taw in-nar il-karozza. Konsegwenza tek in-nirien infirxu fuq 5 karozzi oħra illi kienu parkjati u dawn inqerdu kompletament. Mill-istħarriġ illi sar jirriżulta li l-karozza li jużaw il-ħallelin kellha il-pjanċi ta' reġistrazzjoni li kienu rapportati misruqa fi 17 ta' Lulju minn triq il-Ħtajriet fil-Mosta. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-hold-up qegħdin jitmexxew mill-Ispettur Michael Mallija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali.